Il-Gvern waqqaf bord ta' esperti għal programmi speċjalizzati ta' akkomodazzjoni fih dan l-Awtorità tad-Djar. Dan qed isir biex proġetti ta' housing speċjalizzati kkoordinati minn qdiet mhux governattivi li jipprovdu servizzi mingħajr ilih jibdew jiġu appoġġjati bi gwiti ċari u għajnuniet oħra fosthom motjiet finanzjarji jew allokazzjonijiet ta' spazji adekwati. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galtes spjega kif il-kunċett tal-housing imur lil hemm milli ssib akkomodazzjoni lil xi ħadd u b'dawn il-programmi qed jiġu indirizzati sfidi soċjali li jwasslu biex persuna tispiċċa bla saqaf fuq rasha. Meta nitkellmu fuq housing, mhux sempliċement nitkellmu fuq nies li ntuhom appartament u ċavetta u nagħlqu l-bieb u biżżejjed, però ħafna drabi nsibu li l-problemi jew nkella issues assoċjati ma' housing ikunu ġejjin lil mill-problema tal-housing innifisha. Allura l-ħsieb ta' dan il-bord huwa li jindirizza każijiet anke permezz ta' miżuri li mħabbra fil-budget sabiex jimplementa flimkien ma' NGOs u għaqdiet oħrajn li jaħdmu fis-settur tal-homelessness ta' affarijiet soċjali bħal dawn biex noħolqu proġetti flimkien, noħolqu inizjattivi flimkien u indirizzaw l-iktar nies vulnerabbli fis-soċjetà. Il-bord se jitmexxa mill-antropoloġista Rejxi Xikluna fejn spjegat kif huma se jkunu qed joffru servizzi favur l-inklużjoni u l-ugwaljanza. Viżjoni nazzjonali fejn nixtiequ noħolqu housing li jkun inklusiv, jiġifieri se jinħoloq bord fejn aħna ħnibdew noffru servizzi u programmi li jkunu ta' integrazzjoni u anke fuq ugwaljanza. Hija spjegat ukoll kif il-bord għaraf li kull popolazzjoni għandha l-bżonnijiet differenti tagħha, għalhekk se jkun hemm ħidma ma' minoranzi li kultant jistħu jkunu moħbija fosthom żgħażagħ bi problemi ta' saħħa mentali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.